Żviluppi ġodda fl-aħħar sigħat urew biċ-ċar kemm il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed ikompli jigdeb biex jagħti xtur il-Viċi Kap Mario De Marco dwar l-irċevuti tax-xogħol li għamillu individwu msemmi f'Panama Papers u li qatt ma kienu ppubblikati. Hekk star il-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ntwerew partijiet minn mistoqsijiet li saru lill-kap tal-Oppożizzjoni li matulhom jispikka l-mod kif Busuttil ħarab mill-mistoqsijiet u gideb. Mario De Marco produċa wkoll l-irċevuti ta' dak ix-xogħlijiet illi saru. Dikjarazzjoni mhux veritira kif stqarret is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri filwaqt li żidet tajt il-kap tal-Oppożizzjoni għalli kien hemm il-pubblikazzjoni ta' dawn l-irċevuti anke jekk mhux vera. Kompli tajt li mistoqsim il-ġurnalisti biex jgħid fejn kienu ppubblikati u jekk fil-verità kienux ippubblikati, Simon Busuttil ħarab. Busuttil se tgħidilna però fuq l-ewwel mistoqsija li saqsejtek. Dawn huma pubblikati iva jew le sempliċi ħafna. Iva jew le huma pubblikati. Dawn il-kontijiet huma pubblikati. Dr. Busuttil għax qed tibda titkellem fuq De Marco, Dr. Busuttil. Ma nafx għalfejn tkun daqshekk aggressiv. L-irċevuti, naf, l-irċevuti huma pubblikati. Qed insaqsik però. Għaxejn ma dejjaqni. Qed insaqsik, l-irċevuti huma pubblikati iva jew le, sempliċi. Minħatijaw il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zamit Lewis għalli dan ikompli joħroġ biċ-ċar kemm il-kap tal-Oppożizzjoni qed jigdeb u jkun ipokrita għalkemm jipprova jbih ruħu bħala l-paladin tal-standards. Minnaħa għandek Simon Busuttil li jridu jkun paladin tal-korrettezza politika. Minnaħa għandna Simon Busuttil li jipprattika ipokrezija politika u jrid ikun ġaġ and ġuri ta' kulħadd. Barra n-nies tal-Partit Nazzjonalista. Aħna dan mhux aċċettabbli għalina, il-Gvern se jibqa' affokat fuq korrettezza politika, fuq good governance, però fl-aħħar mill-aħħar biex jagħmel differenza fl-għejxien tal-familji Maltin u Għawġin.